kultant fl inkubatori konna fl-iles li bdew ikissru l-bajda, per eżempju, ġurnata qabel, u jkunu kważi kissru għakolla s-sanurilkom, forsi jider, għanna dan kważi mqaxra kolla l-bajda kif rawa għamġew. Imma ma faqqasix, jek tħalli għom aktar xie imma aktar xie iknam ċans gbir li jitwildu b miftuħin najdulom splayed foot. Allura l-aħjar naqbat namel ta' rasi da' jkunti il-qoxra u nejnu jqaxara. Għaniftaħ l-inkubatur għalli taraw. raw. Għawnek, għanna t-ġaw jħet relax għasħana. Jek tindunaw ikel u il-ma għal-issa memx, għax il normalment l-ewel jumejn ma jiklu jixorbu xejn. Issa namli l-omada bil-kwit l-ilma u namli l-om f-titikel. Pala għal-bidu, nħob namli tikka hob xarrab, ħafna ħajger grulli għaxħidu li ma fiħx vitamini, imma bil-hob sim għal-bidu ikunu għet jixorbu u kol, għaxu ma ktar importanti u li jxorbu. Ikel mux ħajkollom problema fil-bidu, għax normalment ma jiklux, għallu rejk ma jixorbu xmillilma, mittazzalilam li l-om ħajkollom. Baw l bil ħobs imxarrab u baw blaw rafak taħħum mitħum. Normalment imorru għal-ħobs naqa kemm jiklu mantu l-onx bħala ikel. Il-prinċipali danna tu għanftit kem tejt minn mux għatijik u l-inqas jittabdu l-kurzi taħx il-ħobs -il għax normalment jitġenu għali Il-ħobs nafu li ma fiex ħafna vitamini għallura ma natu għamx ħafna minnu. Ok? Kif et tarraħ t-ġam għasġa ħafna ħin, ħan billin għasġa li luftit ma Tu zaħu xed għodda li fiswa iswabba ta' Ok? ħan għasġa u kif jiġi il-rezultat. Ovjamenti kellu naqqarita biddem dem imma u għasġar min ku għasja ħreċ minn l ewel Kif għafellus, gris, fl għanniħor għetji profaj faqqqa dan hireċ. Middera il jistanna, xillu kważi lu minn filodu. U għallura jekk johra ximbat nitfa fen li johra nejber għawnek. Palissa l bozza minn tfija għalli jekk l-fellus li johra naqbatu nitfaw. Ok. Nispera loġabkom dal-video u grazzi.